Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija llum il-ġimgħa, hekk iktar minn ġranet oħra, aħna msejħin nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u x'hekk is-simbol iktar qawwi tal-fidi tagħna u għalhekk f'din l-Ewkaristija ejjew eżisħuti nitolbuh lill-Mulej jenna ħalli jmantnina bil-kelma u bil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. Nitħejjew kif jixraq billi nitolbuh maħfra fi skitt ta' qalbna. Int li l-qajd bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Pawlu u Ġużi Muscat. Nitolbu. O Alla, inti rid turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li hu nisrani bijet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u ifittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. F'dak iż-żmien Ħeżekija mara tal-mewt. U ġie għandu l-profeta Iżajja bin Amos u qallu: dan jgħid il-Mulej, aħseb għal darek għax se tmut u ma tgħix. U Ħeżekija dawwar wiċċu lejn il-ħajt u beda jitlob lill-Mulej u jgħid: ftakar, Mulej, nitolbok kif jien imxejt quddiemek f'fedeltà u qalb sħiħa u għamilt it-tajjeb f'għajnejk. U beka Ħeżekija biki kbir. Imbagħad il-kelma tal-Mulej ġiet fuq Iżajja u qallu: mur u għajt lil Ħeżekija, dan jgħid il-Mulej, Alla ta' David missierek, jien smajt it-talba tiegħek, rajt id-dmuħ tiegħek. Arani, issa se ntawwal omrok bi 15 sena oħra u neħilsek minn id is-Sultan tal-Assarija lilek u l-din il-belt u nħares il-din il-belt. U Iżajja qal: ħajjieħdu ċappatin u jorkuh u jorku l-ġerħa bijaw u fuq u jfiq. U Ħeżekija qal lil Iżajja: liema hu s-sinjal li se nitla f'dar il-Mulej? Iżajja wieġeb: u dan ikun is-sinjal mill-Mulej li l-Mulej jagħmel dan. Arani, jiena rraġġa lura d-dell 10 tarġiet li x-xemx diġà niżlet mit-taraġġ ta' Aħaz u x-xemx reġgħet lura 10 tarġiet mit-taraġġ li kienet telet. Il-kelma tal-Mulej. Mulej, int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-qerda. Mulej, int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-qerda. Jienet, f'nofs ħajti ikolli nitlaq għal-bqija ta' smieni
iżomni fi bwieb art l-imwiet. Mulej, int salvajt l-ħajja mill-ħofra tal-qerda. Jienet, minix se nara l-mulej fart il-ħajjin, ma nara bajnejja l-ħadd iżjed minn fost dawk li jamru fid-dinja. Mulej, int salvajt li il-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Neħħiet li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni. Bħala rix taraj, int kebbibt il-ħajti bħal nissiġ, minn newl int tajtni. Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Mulej, qalbi tgħix għalik. Aħjili r-ruħi, fejjaqni u għatini saħti. Mulej, int salvajt li l-ħajti mill-ħofra tal-qerda. Nqumu għal-kelma tal-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Darba waħda, is-sibt, Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa. Issa lid-dixxipli tiegħu ħadu mill-ġuħ u bdew jaqtaw iżbowl u jikluh. Maraw mill-Farisej u qalulu, ara, id-dixxipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt. U qalilhom, ma qrajtux x'għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu. Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u kien il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li law u lanqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jieklu minnu imma l-qassisin biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sibt il-qassisejn fit-tempju jiksru s-sibt bla ma jonqsu. Ngħidilkom li hawnhekk hawn min huwa aqwa mit-tempju li kieku kontu tafu xi jfissru l-kelmiet ħnien għar-rejt u mhux sagrifiċċju ma kontux tikkundannaw lil min hu bla ħtija għax bin il-bniedem huwa sejt is-sibt. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb li ħafna minna niftakru xi darba forsi ltqajna ma' xi ħadd speċjali u niftakru x'qalinna. U x'hekk il-kelma speċjali li forsi tatna dik il-persuna li fajnejna kienet persuna speċjali. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku ta' bil-ħaq nemnu li fil-quddies għall-mulej jikellemna u li l-mulej dejjem għandu kelma speċjali għalina. U għalhekk nażlu forsi xi frażi jew xi kelma mill-qari li nisimgħu u nħalluha hekk tidwi ġo moħħna u ġo qalbna. Laqatni llum pereżempju l-ewwel qari Ħeżekija s-sultan li jimrat u jkun se jmut u jitlob lil Alla u fieq. U Alla qallu tħatejx 15-il sena oħra. Eżżuti naħseb li ħafna minna mhux ħanamlu l-esperjenza ta' Ħeżekija ta'. Ħafna minna forsi għandna l-esperjenza li ġieli tlabna xi ħaġa lil Alla u forsi ma qlajnijiex. U x'hekk, u forsi ħadna xi ftit għalina. U forsi xi ftit ingħalaqna fina nfusna qisu mbena ħajt benna u bejn Alla kultant nibqgħu nitolbu nibqgħu nagħmlu l-affarijiet tal-Alla imma dik ir-relazzjoni ta' mħabba bejna u bejn Alla forsi ċajpret xi ftit. U x'hekk eżisħuti tgħid għaliex. L-ewwel nett eżisħuti nżommu f'moħħna li dawn il-mirakli ħanejdilhom hekk huma l-eċċezzjoni ta' Alla ma jaħdimx bl-eċċezzjonijiet. Exceptions, il-mirakli li jiġru fl-ort huma l-eċċezzjoni eżisħuti ta' mhux ir-regola. Ir-regola Alla jimxi billi jirrispetta l-proċess tan-natura. Wara kollox Ħeżekija għaddew dawk il-15 sena u reġa' martu miet ukoll u x'hekk.
Alla dawk l-affarijiet li jagħtihomna għal ftit ta' żmien għalina jistgħu jkunu importanti ħafna, imma l-Alla jkun naqra inqas importanti. Alla lilna rrid jagħtina dak li jibqa' għal dejjem, mhux dak li jdum ftit. Eżis ħuti ta' aħna dak li jdum ftit għalina jista' jkun importanti ħafna, bħas-saħħa. Importanti s-saħħa u Alla jieħu gost jarana f'saħħitna, ma jaf li xi darba rridu nimerdu u xi darba il-ħajja fuq din l-art ittieqaf. Huwa proċess naturali, walla ħars ma kienx hekk. U x'hekk. Għax xi darba rridu ngħaddu biex nkunu miegħu għal dejjem. Alla ħarġ istalek u tbattijiet ta' din il-ħajja jibqgħu għal dejjem. Għax il-ħajja ssir insapportabbli. U x'hekk, eżis ħuti. U allura l-mulej jried li aħna jkun hemm momenti fih rridu ngħaddu minn din il-ħajja għall-oħra. Aħna ħafna drabi dan ma nifmuħx jew nsibuha diffiċli biex naċċettaw, eżis ħuti. Allura tajjeb li nżommu dan f'moħħna li meta l-Alla nitolbuh xi ħaġa li ħangawduha f'din il-ħajja biss, għalina tista' tkun importanti ħafna u għal Alla tkun fark inqas importanti. Alla l-iktar li jagħtina żgur huwa dak li wassalna l-ħajja ta' dejjem u dak li jibqa' għal dejjem, eżis ħuti. Il-Vanġelu tal-lum fih riflessjoni qawwija wkoll. Il-Fariżej kienu dawk iffissati li josservaw il-liġi fid-dettalji kollha tagħha. U l-nhar ta' Sibt li għalihom kien bħal ħattan u x'hekk. Kellhom dettalji fl-irqaqat kollha tagħhom ta' kif ma jiksruhx is-Sibt. Pereżempju, li wieħed ma jistax jaqta' l-qamħ u x'hekk u jfestqu jieklu għax kien nhar ta' Sibt bħalma smajna fl-Evanġelju tal-lum. Ovvjament dawn kienu esaġerazzjonijiet. Però fi żmienna qed isiru esaġerazzjonijiet l-estrem ieħor ta' għax ir-rispett lejn il-ħadd m'għadux jeżisti. U x'hekk. Il-ħadd bħala jum il-mulej u jum il-familja u jum il-mistrieħ kissirnieh kollu. Għax minn għalina li sirna indipendenti minn Alla, rridu nagħmlu li rridu aħna. Jaboloħ li aħna. Ma nafux li meta nħarsu l-ħadd li lna jiswa, il-mistrieħ aħna għandna bżonnu mhux Alla. Ir-relazzjoni tagħna mal-Alla aħna għandna bżonna mhux Alla. Li jkollna familji u x'hekk sodi fejn għandhom ħin għal xulxejn li lna jiswa mhux lil Alla. Ninsew ħafna drabi eżis ħuti li dak li jitlob minna Alla mhux biex nagħmlu xi ħaġa tajba lilu li għandu bżonna hu, ma jitlobunna x'għandna bżonnu aħna, eżis ħuti ta'. Malek ejjew eżis ħuti niftħu għajnejna u l-ħadd nerġgħu nibdew nħarsuh bħala jum il-mulej, jum il-quddiesa u x'hekk jum naqra iktar ħin ta' talb, jum li nistrieħu nieqfu mill-ħidma tagħna ta' kuljum u niddedikaw għall-mistrieħ, jum il-familja fejn ikollna ċans noqogħdu madwar il-mejda u nieklu ftit flimkien u nneħħu dak l-imbierek ta' mobile. U nixtieq minn qalbi nagħmel appell hekk m'għadekx tisma' quddiesa li ma jdoqx mobile u ma tarax xi ħadd jirrispondi l-mobile. Mhix ħaġa sabiħa dejn eżis ħuti ta' qed intelfu l-xulxejn. Jew possibbli maħniex kapaċi nitfuh qabel nidħlu l-knisja l-mobile jew nħalluh fil-karozza. Iwa timmaġinak jiġi jkellmek xi ħadd importanti u taqbad il-mobile u tirrispondi u titlaq. Ijom Alla nagħmlu allura dejn, eżis ħuti. Nagħmlilkom dan l-appell għax qegħdin nitilfu tax-xitan sab mezz kif jaqlanna l-attenzjoni tagħna minn fuq dak li huwa liżjed importanti biex u x'hekk. Allura il-quddiesa ħin ta' ġabra, eżis ħuti, kemm jista' jkun ma nfixklux il-xulxejn. Anke ċertu ġieri bla bżonn fil-Knisja. Qed nagħmel dan l-appell propju l-iktar jgħod forsi hawnhekk għal tapinu imma jgħod ukoll għall-knejjes kollha tagħna. Ejjew il-quddiesa nħalluha dak il-mument li fih il-fokus tagħna jkun ir-relazzjoni tagħna mal-Alla, li nisimgħu il-kelma, li ma nfixklux il-xulxin, għandna biżżejjed distrazzjonijiet fil-ħajja eżis ħuti ta'. Jekk maħniex kapaċi għal minnu dak il-ftit ħin li nidħlu fil-Knisja inwarbuh il-mobile ma niġu l-Knisja għal xejn ta'. Jekk moħħna jkun fil-mobile jekk Alla ħares qatt iċċempilna xi ħadd iwa x'konna nagħmlu 15-20 sena ilu ma kenniex mobiles. Illum spiċċajna isna on call il-ħin kollu. Nagħmlilkom dan l-appell għax jiena nħoss qalbi tuġani jekk li ma tgħidx ma tistax ma għadekx tista' tiċċelebra quddiesa li ma jdoqx mobile jew insomma distrazzjonijiet oħra bħal dawn. Nitolbu l-mulej eżis ħuti li jenna ta' li ma nħallux li x-xitani fixkinna f'din il-laqgħa tagħna miegħu li hija tant għażiża. Ħanqumu bil-wieqfa kieġobkom. Kristu huwa l-ħaruf ta' Alla li salvana
it-tempju tal-laqgħa tagħna mal-mulej, il-leħen ta' kull talba, permezz ta' Ġesu u flimkien miegħu, induru lejn Alla l-Missier u ngħidulu: Missier ismana bibnek il-għażejs flimkien għall-Knisja kollha sabiex iddawwa lid-dinja bl-aħbar ta' ferħ li Kristu ġie biex jaħlisna. Nitolbu: Missier ismana bibnek il-għażejs. Għall-popli li qegħdin isofru l-ġuħ u l-immigrazzjoni sabiex isibu ħniena u ġustizzja. Nitolbu: Missier ismana bibnek il-għażejs. Għal kull minnhom nikket minħabba xi mewt fil-familja jew iħossu waħdu sabiex isib nies li jfarġuh. Nitolbu: Missier ismana bibnek. Għal din il-komunità sabiex tiċċelebra l-Ewkaristija fit-tifħir lill-Alla u fil-ġenerożità lejn l-oħrajn. Nitolbu: Missier ismana bibnek il-għażejs. Nixtieq minn qalbi nitlob biex pajjiżna nerġgħu niskopru s-sbuħija tal-fidi tagħna, is-sbuħija tal-quddiesa, l-iktar mument importanti tal-ħajja, l-quddiesa tal-ħadd, eżisħuti, is-sbuħija tat-talb, is-sbuħija tal-mistrieħ li taħdem importanti, mhux hekk għandu jkun, imma l-mistrieħ ukoll mhux magna, l-bniedem mhux magna, is-sbuħija tal-familja flimkien, eżisħuti. Għal dan nixtieq nitlob minn qalbi. U nitlob ukoll għalikom eżisħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Għamlu tagħkom din it-talba tagħna dal-għodu hekk għal pajjiżna, għal familji tagħna biex nerġgħu nibdew nożżu l-quddiesa u l-mistrieħ tal-ħadd. Nitlob għalikom li tolbuna hekk biex nitolbu għalikom u għalikom li teħtieġu t-talb tagħna, mod speċjali dawk kutna li forsi għaddejjin minn xi esperjenza ta' mart mentali jew xi mument mudlam fil-ħajja biex ma naqtewx qalbna. Jekk nafdaw dawn it-talbit tagħna f'idejn Omna Marija ħadd tressaqhom lil bena Ġesu u fiskiet nofru lil mulej it-talba tagħna. Alla li tista' kollox, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet li qed nagħmlulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu sina li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-mawlid kollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla l-dejjem, il-qana mulej Alla tagħna li uniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u dnub tiegħi naħkili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Ħares mulej lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek jew titolbok u għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew missier qaddejs tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bibnek il-għażejs Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jinbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled minn Marja Verġni u għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddejs u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu
Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mo speċjali l-lum qegħdin nitolbu għal ruħuna Pawlo u Giusi Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla u Om tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trejt fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew ħielna li ser nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu nitolbuk li din itqarbilna bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi.
Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem għamma. Id-dem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. Ejjew eżis ħuti nitfu għajnejna fuq is-salib ta' Ġesu il-ktieb il-kbejr kif kien isejjaħlu San Ġorġ Preka u nsellmulu bil-qalb nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Irċevejna mulej id-doni tiegħek, nitolbuk li nersqu sikwejt lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu sirna. Ħanejdu issa 3 Evangelijiet f'ġieħ 3 ijiem li l-ġisem tal-om tagħna Marija dan fil-qabar kif talbit nomna Marija meta kelmet il-karm nigrima u llum nixtieq nofruhom għal Malta u Għawdex tagħna biex jerġgħu jiskopru isbuħija tal-jum tal-ħadd. Jum il-mulej, jum il-quddiesa, jum il-familja, jum il-mistrieħ. Tant għandna bżonnu li meta nħarsu l-ħadd xi ħaġa l-ġid tagħna nkunu nagħmlu. Ħanejdu flimkien. Jien ngħid islima u intom il-qaddisa. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna